kantiħor nistgħu dejn altare, mulej sultan walla tiegħek, kien jażiż għad-dar tiegħek, mulej Alla tas-sema, ruħi tinfena u tixxenna, għat-tempju tiegħek o Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Ħuti l-ewwel nett nixtieqilkom l-għodwa tajba, xi grazzja tagħtina l-mulej nagħtu bidu għal ġurnata biċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija Ħuti. U sejrin nagħmlu llum is-Sibt sejrin nagħmlu l-quddiesa tal-Verġni Mqazza Marija, Sultana tal-Paċi. Forsi l-ewwel ma jiġi f'moħħna hija l-paċi fid-dinja, l-paċi fl-Ukrajina jew fis-Sirja jew f'postijiet oħra fejn hemm l-inkwiet, nitolbu għalek ukoll. Però llum xtaqtek nitolbu mod speċjali għal paċi fi qlubna. Għax Ħuti ma jistax ikun hawn paċi fid-dinja jekk l-ewwel qabel kollox il-bniedem ma jsejbx it-triq għal vera paċi tal-qalb. U dik il-paċi tal-qalb jagħtihilna Alla biss. Miskinu l-bniedem li jipprova jsejb il-paċi ta' qalbu l-bogħod minn Alla. Għax żgur li ma jirnexxilux, ejjew għalhekk nitolbu llum. Nafdaw dit-talba tagħna fidejn l-Om tagħna tas-sema biex mod speċjali lilna hawn Malta u Għawdex tenna ħalli nifhmu li l-bogħod minn Alla m'hemmx paċi, m'hemmx paċi tal-qalb, m'hemmx paċi bejnietna, m'hemmx paċi fid-dinja. Ejjew nitħejjew fi skiet għal din l-Ewkaristija billi fi skiet nitolbu maħfra lill-mulej. Missier l-aktar ħanejn nitolbuk maħfra għalkemm il-darba forsi fittixna l-affarijiet tad-dinja u ma fittixniex il-vera paċi li tista' tagħtihilna int biss. Ta' dan nitolbuk mulej ħniena. Missier l-aktar ħanejn, int missier naħna wliedek, ma min jaf kemm il-darba bħala wliedek ukoll ma għexniex il-paċi bejnietna. Fittixna l-irqaqat u l-egoiżmu tagħna imma ma għexniex il-paċi u r-rispett u l-imħabba lejn xulxejn. Ta' dan nitolbuk Kristu ħniena. Mulej missier ħanin nitolbuk taħfrinna ta' kemm il-darba nqasna nitolbu għal paċi fid-dinja u fittixna il-paċi fid-dinja. Nitolbuk għenna ħalli nafdaw fidejk il-kwistjoni u xekk ix-xewqa tagħna li fid-dinja jkun hawn il-paċi. Dan nitolbuk mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħuna Leli Grima. Nitolbu. U Alla, permezz tal-iben il-waħdini tiegħek rid tagħti s-sliem u l-paċi lill-bnedmejn bl-interċessjoni tal-Verġni Mqazza Marija għatina l-għeda u l-paċi fi żminijietna biex inkunu familja waħda fis-sliem dejjem maqudejn flimkien b'imħabba ta' aħwa b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-littra lil-Lut, Ħuti, il-fidi hija pedament tal-ħwejjeġ li għandna nittamaw. Hija l-prova tal-ħwejjeġ li ma narawx. In-nies tal-imoddi oġbu lill-Alla sewwa sew għax kellhom il-fidi. U permezz tal-fidi li aħna nemnu kif Alla ħoloq id-dinja bil-kelma tiegħu. Hekk li minn dak li ma narawx sar dak li jidher. Kien permezz tal-fidi li Abel offra il-Alla sagrifiċċju aħjar minn ta' Kajjin, sagrifiċċju li bis-saħħa tiegħu kiseb xhieda li hu kien raġel ġust u walla taħ xhieda tad-doni tiegħu
u b'dik il-fidi u għadu isamma leħnu għat li miet. Kien minħabba fil-fidi tiegħu li Ħenok ittieħed minn fostna hekk li hu il-mewt ma rajiex. Ma nstabx iżjed għax Alla kien ħadu. U tassew qabel ma ttieħed kien kiseb xhieda li hu kien oġob il-Alla. Mingħajr il-fidi ma jistax ikun li wieħed joġob lill-Alla. Għax kull min jersak lejn Alla jeħtieġ li jemmen li Alla jeżisti u li hu jagħti l-ħlas xieraq il dawk li jfittxuh. Kien minħabba fil-fidi tiegħu li Noè marraf minn Alla dwar ħwejjeġ li kienu għadhom ma jidrux, mimli biża' qaddis, bena arka biex jisalva il-familja tiegħu. U b'dik il-fidi ikkundanna d-dinja u sar werriet tal-ġustizzja li tinkiseb bis-saħħa tal-fidi. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien. O Alla irrid imbierek ismek għal dejjem ta' dejjem. O Alla irrid imbierek ismek għal dejjem ta' dejjem. Kull jum irrid imbierkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Kbir il-mulej ta' min iffaħru bil-bosta bla tarf il-kobor tiegħu. O Alla irrid imbierek ismek għal dejjem ta' dejjem. Nisel lin-nisel isebbaħ emilek u s-seta tiegħek ixandru. Il-ġmiel u l-kobor tas-sebħ tiegħek iħabbru u fuq l-ġubijiet tiegħek jitħattu. O Alla irrid imbierek ismek għal dejjem ta' dejjem. Kull ma għamilt irodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbib tiegħek kollha. Is-sebħ tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. O Alla irrid imbierek ismek għal dejjem ta' dejjem. Jekk jogħġobkom inkumu bil-wieqfa. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Min ġo sħaba nstema' leħen il-missier jgħid dan u ibn l-Aziz isimgħu lilu. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu ħamiegħu lil Pietru u lil Ġakbu u lil Ġwanni tellaħħom waħedhom fuq muntanja għolja u tbiddel qudiemhom. Il-bisu sar abjad u jammex bdija tal-għaġeb. Ebda ħassiel fid-dinja ma jista' jġib il-ħwejjeġ bojod daqshekk. U derilhom Elija ma' Mosè jitkellmu ma' Ġesu. Qabad Pietru qal lil Ġesu: Mallem, kemm hu sew li aħna hawn? Ħantellgħu 3 tinet, waħda għalik, waħda għal Mosè u waħda għal Elija. Dan qalu għax ma kienx jaf x'jaqbad jgħid bil-biża' kbejr li waqa' fuqhom. Imbagħad ġie sħaba u għattiethom, u minn ġo sħaba nstama' leħen jgħid dan hu ibni l-Aziz, isimgħu lilu. Minnu fih taw ħarsa madwarhom u ma raw lil ħadd iżjed magħhom ħlief lil Ġesu waħdu. Huma neżlejn minn fuq il-muntanja tawhom ordni biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li kienu raw qabel ma bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Huma żammew kollox moħbi, iżda bdew jistaqsu lil xulxejn x'kien ifisser tqum mill-imwiet. Staqsew u qalulu: għaliex jgħidu l-kittieba li l-ewwel għandu jiġi Elija? Weġibhom: tassew l-ewwel għandu jiġi Elija u jerġa' iqiegħed kollox f'postu. Mela kif inhu miktub fuq bien il-bniedem li għandu jbati ħafna u jkun imżeblaħ. Imma ngħidilkom, Elija ġa ġie u ma ġibu ruħhom miegħu kif oġobhom bħalma hemm miktub fuqu. Il-kelma tal-mulej.
Mistoqsija importanti jekk li ta' sikwejt għandna nagħmlu għalina nfusna hija xi tfisser għalija l-fidi. Xi tfisser il-fidi? Fl-ewwel qari tal-lowm mill-ittra lil-lowtu x'hekk smajna kif il-missirijiet l-antiki tal-immoddi hekk żammew sħiħ fil-fidi. Kienet il-fidi li mexxiethom f'ħajjithom. Ħafna drabi għal din mistoqsija it-tweġiba li tisma' hija u x'hekk li temmel li jeżisti Alla, speċi taċċetta li jeżisti Alla kontra min ma jemminx li Alla jeżisti. Eżisħut il-fidi mhijiex hekk ta'. Il-fidi mhijiex kunċetti mentali xi ħaġa ġal-moħħ. Il-fidi hija xi ħaġa li tgħixha. Il-fidi hija relazzjoni. Tfisser li tħalli Alla jidħol f'ħajtek. Tibda tgħix ta' bil-ħaq ta' iben jew ta' bint ta' Alla, titkellem miegħu. Kif iben u bint jitkellmu missieru ma' żejs eżisħuti, dik hija l-fidi vera. U x'hekk, allura illum il-mulej jridu nitolbu wielu dil-fidi vera. L-Evanġelju tal-lum qed jurina kif Ġesu lill-apostoli iktar qrib tiegħu Pietru, Ġakbu, Ġwanni jagħtihom esperjenza tal-ġenna. Esperjenza tal-ġenna eżisħuti. Infatti fil-ġisem tiegħu fuq Muntanja Tabor tiddi l-glorja tiegħu ta' Alla. Mela Ġesu huwa Alla veru bniedem veru, però bħala bniedem kienu jaraw bniedem bħall-oħrajn. Hawnhekk il-fatt li huwa Alla der jidher anke fil-ġisem tiegħu fiżiku bħal tagħna, deret il-glorja ta' Alla. Hekk li Pietru tant ħassu minn banda biża' u minn banda paċi kbira li daq il-ġenna li qallu kemm hu sew li aħna hawn. U x'hekk. Pietru jrid jasal il-ġenna mingħajr is-salib eżisħuti. Għax Ġesu ried li l-apostli jgħaddu minn din l-esperjenza biex meta mbagħad ftit wara huwa jgħaddi mill-lajb tas-salib li kienet xi ħaġa tal-biża' eżisħuti mill-lajb tas-salib huma ma jitfixklux u x'hekk. U aħna wkoll quddiem u x'hekk din il-ġrajja inżommu sod fil-fidi meta ngħaddu wkoll mid-diffikultajiet tagħna, mis-slaleb tagħna. Eżisħuti il-ħajja tal-bniedem ma tistax tkun mingħajr salib. Però n-nisrani jibqa' jemmen jibqa' jżomm sod fil-fidi anke fis-salib għax jemmen li anke anzi b'mod speċjali permezz tas-salib Alla juri l-qawwa tiegħu fina u permezz tagħna. U allura mistoqsija oħra li għandna bżonn nistaqsu lilna nfusna, jien kif inġib ruħi quddiem is-salib naqta' qalbi? Jew kif qalilna Ġesu xi ġranet ilu dil-ġimgħa stess, min irid jiġi warajja jerfa' salibu u jimxi warajja. Jew is-salib jiena nġorru ma' Ġesu. Ma nistgħux nippretendu eżisħuti ta' li ngħixu ġenna fl-art. Il-ġenna fl-art ma teżistix. Il-ġenna trid tiġi. Ġifdi d-dinja f'kull mument tal-ħajja tagħna, is-salib xi ftit jew wisq irid ikun preżenti. U n-nisrani veru huwa dak li fis-salib anzi jidħol iktar fil-fond fir-relazzjoni tiegħu ma' Alla fil-fidi anke meta ma jifhimx. Niftakru f'dak li jgħid is-Salm 23 inmulej r-raj tiegħi anke meta nimxi f'wietmu dlam ma nibżax mill-ħsara x'inti miegħi. Il-bniedem ta' fidi bħal tifel jew tifla li jafda lil missieru u x'hekk anke meta mixi fid-dlam ma jibżax għax jaf li qed iżomm id missieru li huwa Alla u li mexxih fit-triq sakemm iwasslu u x'hekk fil-glorja tas-sema. Ejjew għalhekk illum nitolbuh il-mulej li jagħtina fidi qawwija anke meta aħna wkoll ngħaddu minn wietmu dlam. Kieġobkom inqumu bil-wieqfa. Il-mulej Ġesu juri l-glorja tiegħu lill-apostli biex iħejjihom għall passjoni u l-mewt tiegħu. Inroddulu ħajr nitolbuh billi ngħidu saħħaħna mulej fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Saħħaħna mulej nuqqas ta' ħila tagħna. Biex ħadd ma jiskandalizza ruħu mid-djufija tal-Knisja magħmula mill-bnedmin imma jilmaħ fija l-ħafna sinjali tal-preżenza ta' Kristu. Nitolbu saħħaħna mulej fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Biex is-setanin tal-art jaraw fil-ħolkien afdat fidejhom il-kobor tal-Alla u jarfu jagħmlu użu tajjeb minnu għal ġid ta' kulħadd.
nitolbu. Mulej fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Biex l-esperjenza ta' tbatija twassal il dawk fostna li qegħdin ibatu jistqarru b'aktar konvinzjoni il-fidi tagħhom fi Kristu li ben il-maħbub tal-missier nitolbu. Mulej fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Biex it-tisħiħ tagħna fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija mkazza jibdilna dejjem aktar fi xbija ta' Kristu irxox. Saħħaħna mulej fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Jew issa nżidu t-talba tagħna niftakru dejjem fl-anzjani tagħna, fil-persuni bi bżonnijiet speċjali, niftakru fil-morda kollha u dawk kollha li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, dawk li jitolbuna nitolbu għalihom u dawk kollha li huma bżonn tat-talb tagħna. Ngħidulu grazzi lil mulej għal dak kollu li jagħmel magħna u fiskiet ejjew nofrulu t-talba tagħna. U Alla ta' mħabba bla tarf li tfarraġna fid-dwejjaq kollha tagħna. Inna biex insibu fil-glorja ta' Kristu rxoxt il-qawwa biex inxandruk bħal Alla li s-salva u twassal lil bnedmin kollha għal glorja ta' dejjem bl-istess Kristu Siedna. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru tal-ilma u nbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana, mulej Alla tagħna, li wniedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn żuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Aħna u nagħtu ġieħ lill-Verġni Mqazza Marija, Sultana tal-Paċi, nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija għal ħtijietna u nitolbuk biex fil-ħniena tiegħek tagħti d-don tal-għaqda u s-sliem lill-familja kollha tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddejs tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr u nollu bit-tifħir xieraq il-kobor tiegħek f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-Verġni Mqazza Marija, din il-qaddejja li tiegħek li laqgħet itħabbira minn fom l-Arkanġlu Gabriel u nislet fil-ġufsafi tagħha il-prinċep tas-sliem Ġesu Kristu ibnek Siedna. Din dik l-om li frabta sħiħa mar-rida ta' Alla waqfet qalbina ħdejn is-salib meta minn fuqu ibnek bid-dem tiegħu ġab is-sliem fil-ħolqien kollu għas-salvazzjoni tagħna. Din id-dixxiplu ta' Kristu li talmet tħobb is-sliem u msieħba qalb waħda fit-talb mal-Apostli, ħerqana talbet għall-miġja tal-Ispiritu tal-għaqda u s-sliem tal-imħabba u lena imwiet mill-missier. U għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħejjer u ngħidu bla għeda. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Għaddejs tas-sewwint mulej,
int lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għar-ruħuna Leli Grima. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek: inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li jint trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kunu jiswew lilna li ser nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla tneħħi n-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja
بdan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijietك kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Eżis ħuti ngħidulu grazzi bil-qalb lill-mulej għal dil-grazzja li tagħna li bdew il-ġurnata bl-Ewkaristija, grazzja kbira ħafna u ta' dak kollu li jagħmel magħna nqumu bil-wieqfa
u bil-qalb ngħidu grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Atina mulej l-Ispiritu tal-imħabba biex bis-saħħa ta' tqarbina li għamilna bil-ġisem u d-dem ta' ibnek il-waħdieni f'din it-tifkira tal-Verġni Mqadsa Marija, Sultana tal-Paċi, infittxu li nġibu l-qudiem fostna dak il-sliem li ħallilna Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu u l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll.